Gourmet Today u għamwassa lilkom grazzi għal Pierre Camille Pastizzi Gourmet Crea Nuvole Makeup Factory Ar-riċetta dan il-ġimgħa se nużaw ingredjent tas-sew versatili, il-brunġiela. Għalkemm it-toma tal-brunġiela hija sottili, hija tassorbi tomijiet tal-ingredjenti li nsajru magħha. Fl-ewwel riċetta tiegħu, Michael Diacono se jaħmi ftit brunġiel imbagħad jimlihom bil-bacon, goat cheese u tamal. Din hija riċetta vera sempliċi li tkun lesta 50 minuti u tista' sservija bħala starter jew ikla ħafifa. Fit-tieni riċetta se jagħmel curry vegetarjan bil-brunġiela bħala l-ingredjent prinċipali. Magħhom se jżid sunnarija u patata u varjetà ta' ħwawar. Ibqgħu magħna l-riċetti vera tajbin. Merħba lura l-Gourmet Today, jiena u Michael Diacono fil-kċina tagħna. Michael, kif int? Tajjeb ħafna, grazzi. Ġim oħra tajba nispera. Ġim oħra tajba. Tajjeb. Tal-kċina. Ekku. U llum nagħtu ftit idejat bl-ingredjent prinċipali. L-ingredjent prinċipali tal-lum huwa l-brunġiel. Brunġiel. Ħaxixa li forsi nassoċjaw ħafna mas-sajf, għal voja din kważi fil-bidu tax-xitwa, imma bħalissa l-brunġiel nsibuh s-sena kollha. M'hemmx problemi. Il-brunġiela wkoll inbidlet ma' żminijiet. Meta kont iżgħar niftakar il-brunġiela kienet meta konna naqsmuha mimlija dak iż-żrieħ kollha u kienet tkun ħamja. Il-brunġiela dejjem irid inxarbuha bil-melħ u l-ilma biex neħu dik it-toma li kienet idejqek. Il-brunġiel illum m'għadux hekk. Laqas il-brunġiel tas-sajf, data brunġiel tas-seller, jiġifieri mhux m'hemmx għal fejn għodu nagħmlu dak il-proċess bil-melħ u l-ilma naqbdu u nsajru. M'anke il-brunġiela tas-sajf m'għadix dik il-toma ħamja kif konna kif kienu fl-antik, ma xaxin xiex tamma. Le, manka jena niftakar sa f-sini ilu. Ma, jesu, bizmin bidlu għom u koll. Issa għonek, għand il-brunġiel maħsum. Ok, issa rridu namlu, għahna ħanna t-sawom peress li l-għu riċetta ħanna għamlu l-brunġiel mixwi fil-forn. U bat ħan il-rum blaw mill-li kem xej differenti. Tra għadaw, l-għu l-ħadġi rridu namlu indaħlu għom fil-forn, dik il-bicċa. Mux ħan uza. Għarrimidin? Iwa. Tawalin, nġfiriet naqtaw. Iwa, rridu naqtaw għom tawalin. Biex nkunu nistgħu mbagħad nużawhom bħala nagħmlu rowli powli nistgħu ngħidu. Tajjeb. Żgħar ħafna. U jien qed nara hawnhekk ingredjenti li vera nħobb. Insomma naħseb din dejta kull ġimgħa. Imma qed nara l-goat cheese. Iva, mix-xef, il-goat cheese. Il-bacon, l-irkotta, it-tamal. Hemm it-tamal friski wkoll. Ftit żejt taż-żebbuġa. Taħt. Hekk. U bat kem namlu daw il-bicċiet tal-brunġil fuq il-pjanċa. Sanejnek. Mela le, naraw kem nistgħu nqiegħdu. Mhux li se jgħodu kollha tamma. Naraw kemm jgħodu. Ujan, jew namlu. Forsi nis ekkun se ngħidlek eżatt. Tamam, dak inħallu għamem. Melħu bżar. Ftit mel u ftit bżar jekk jogħġbok. U nistgħu nagħmlu xi xi herbs oħrajn jew. M'hemmx għalfej. M'hemmx għalfej. Peress li ħajkonna dak it-tomit tal-bacon u mbagħad għandi t-tamal ukoll. Ma rridx kemm jista' jkun inħallu dik it-toma u l-brunġiela mhix xi toma qawwija ħafna, l-brunġiela hija ħaxixa pjuttost sottili li nistgħu nużawha ħafna riċetti fejn inżidu it-tomit u l-brunġiela isha sponża tassorbi dak it-tomit li ħanżidu. Tajjeb hekk, daw. Naqra hekk. U daw qed nista' indaħħalhom fil-forn. Fil-forn. Daw forn 200 grad Celsius, ħajdu mhux 20 minuta. Kemm jirtabu ftit brunġiel. Tajjeb brunġiel. Alright, taġen fuq in-nar. M'hemmx għalfejn inżid żejt għax ħanaqli ftit bacon. Joħroġ ix-xaħam tiegħu stess. Mhux hekk u għandi l-bacon imqatta' da' iżgħar. U da nħallu biex isir. Bacon waħda minn dawk l-irwejjaħ tal-kċina bħall-kafe meta nagħmlu l-kafe jew taqli l-bacon u għedtek il-hops dik ir-rieħa vera tajba. Ekku. Grazzi. Issa hawnhekk.
nistgħu l-istu wkoll hawnhekk għandi t-tamal. Daw it-tamal mhux tamal nixfin. It-tamal friski. Infatti nindunaw kemm huma id-daqs kemm huma żbieħ. Kif rajtu hemmhekk. U rotob ukoll. Qedlek kemm huma kbar. Ok. Fin-nofs ikun hemm l-għadma. Dik. U kemm inneħħuhom. U meta jkunu friski hekk. Laqas tista' ma dduqhomx għax vera vera. Ħanħorlok waħda. Ifhom kisek qed ikol ħelwa. Vera tajbin. Ħafna. Kif jgħidu l-Ingliżi Moorish. Moor. Tajb hekk. Hekk biżejjed. Sunar mi omlok. Forta. Għal xejn. Grazzi. Issa. Il-baker iridu nsajru. Sakemm jieħu kulur sabiħ. U jirendi x-xaħam tiegħu. Nar pjuttost vivaċi, importanti ħafna. Taġen non stick, allura m'għandix problemi. Ekku. U r-riħa mal-ewwel tibda toħroġ. Ħatoqtolna llum Mike, għandna daw it-tamal vera tajjeb. Ir-riħa tal-bacon. Imbagħad dak il-ġobon. Ekku. Dan huwa l-ġobon favorit tiegħi. Ix-xef il-ghost cheese. Nistgħu nużaw jekk iridu ta' ġobon il-ġbejna ta' Malta, jekk iridu, mhux problema. Importanti ma nużawx forsi l-ġbejna l-friska ħafna, mhux tal-ilma tal-ġurnata. Ok, tamam. Jew forsi jekk ikun friski nħallu ma qatlux ftit ħabba l-ilma. Eżatt. U daw mal-ġobon u mal-bacon vera ħajamlu toma toma tajjeb. Għandek l-imluħa tal-bacon, għandek il-ħlowa tat-tamal. U dik it-toma eleganti ħafna tal-ġobon. Issa hawnhekk għandi kif għadna il-goat cheese il-ġobon. U ta' ħanaddu wkoll inġol food processor biex inġibu iżjed kremos. Il-bacon qed taraw qed jieħu kulur vera sabiħ. Nħallu ġew. Tajjeb hekk. U ħanżidu wkoll hawnhekk għandi ricotta. Iva. Għalissa bżaru melk mhux ħanżid, mbagħad inżidu wara. Forsi anke ħabba l-imluħa tal-bacon. Eżatt. U nipproċessaw il-ġobnet flimkien. M'għandekx bżonn iżid xi żejt jew xi ħaġa xejn. Le m'hemm xalfej. Jaqgħod waħda. Kif qed tara hu pjuttost kremus sabi. Issa rrid inġib skutella. M'għandek bżonn spatjula. Jekk joġbok. Grazzi. Ok, nitfgħu kollox hawn ġew. Issa hawnhekk ħanżid jiena il-bacon u ħanżid ukoll it-tamal. U daqs hekk nistgħu ngħidu. Pala ingredienti hemm xalfej, jinżidu ħafna affarijiet oħra laqas pala tursin jew hekk min għandit xejn. M'għandna bżonn, m'għandix bżonn. Importa, thank you. Mela hawnhekk għandi t-tamal imqatta. U ħanżid il-bacon moqli. Għandna ħafna tomiet partikolari f'din ir-riċetta. Mhux is-soltu nikkombinawhom ma' xulxin. Eżatt. Xaħam tal-bacon nħalliħem u da l-importanti ħafna li nħawdu sew. U nimlew il-brunġil. Issa fil-forn hemm il-brunġil kif qatt lest. Trid nilħaq noħroġulek? Jekk tista'. Ma jaħraqx ta' ħax. Ma jaħraqx, okej. Ħallejtu jibred. Sa da, ma jien nagħmel. Ħandu u għal bżawru l-melħ nara jekk għandux bżonn. Għalija tajb. Tajjeb. Issa kulma nagħmlu nimlew. Tajb ħafna. Nimlew il-brunġil. Mela, titturini kif? Mela, le. Mela. Għalik. Tajjeb. Għadik. Mela, kulma tagħmel literalment tagħmel ftit. Fuq naħa. U kemm nirrumblawhom. Propjament bil-kontra biex. Hekk. Okej. Tajjeb hekk. Mela ħa naraw. Kemm iddawwar. Daqshekk kollox? Daqshekk kollox, issa jekk trid tagħmel tnejn oħra, sa kemm inġiblek plattin. Tajjeb. Bil-maqlub illum. Iva. Mela ġibu platt.
Unbat sa nerġaw nsaħnu għom jew nservu għom kif huma? Nservu għom kif huma. Kif huma? Kieku, l-aħjar ħaġa ma ndaħlu għom fil-friġġ imma. Ok. Namlu għom u tħalihom sija barra mhux se jiġri xejn jiġifieri bħalissa mhux dak it-temp. Mhux it-temp tas-sajf, mhux hekk kieku fis-sajf ngħidilkom iva, għodu attenti. Imma fix-xitwa nippreparawhom hekk u kemm indaħluhom. Daw kemm nikluhom dak il-ħid stess. Nikluhom daw bħala l-ewwel platt. Bħala appetizer. Ftit ħobs u ftit żejt taż-żebuġa fuq il-mejda biżejjed. U vera faċli anka għal forsi telespettaturi li qed jarawna li għandhom it-tfal. Iva, jistgħu jgħinuhom. Jistgħu jgħinuhom, kważi kważi jieħdu gost tant jagħmluhom. U ishom daw ishom braġoli żgħar tal-Brunġiel. Ekku, u jiena sakemm nagħmel l-aħħar waħda Mike ħanfakkar lit-telespettaturi li jistgħu jaraw din ir-riċetta fuq gourmettoday.recipes jew inkella l-Facebook tagħna Gourmet Today. Mela, dawk lesti? Iva. Grazzi Mike, jiena dawn żgur ħanduqhom ġifieri kif inneħħu l-kamera ħanibda nieħor. Ekku, grazzi. Ciao ciao. Nilqawkom lura magħna tieni riċetta llum bil-brunġil. Michael, x'ha tagħmlilna? Curry. Curry. Anna curry bil-brunġil. Tajjeb. Ingredjent użat ħafna fil-Ċina fl-Indja. Infatti anke f'ċert postijiet jgħidulha brinġal. L-istess isem tal-oriġini paltana. Naturalment hemm ħafna tipi ta' brunġil, mhux aħna nafu l-brunġila s-sewda jew hemm brunġil ta' kwalunkwe kulur, kwalunkwe daqs, forma, hemm dak iż-żgħar ħafna li vera tajbin. Iva. Imma Malta nużaw din tajba u ħala le. Mela ħan nagħmlu curry imħawwar spices naturalment tal-Ċina. Tajjeb. Indjan. Mela, taġen hawnhekk għandi ftit żejt, nistgħu nużaw ukoll il-ghee minn għandu. Il-ghee huwa l-butil purifikat nistgħu ngħidu, il-butir ikun imdewweb, inneħħu dak is-solids li tilgħu fil-wiċċ u inti għandek il-butir taħt li tuża dak tista' tollilu temperatura mhux se jinħaraq. Mhux se jinħaraq. Fil-fatt f'xi programm ieħor spjegajt kif nistgħu nagħmlu ħeżat kont. Iva. Mela hawnhekk għandi basla. Basla ħamra, kif semmejna fil-programm ieħor huma iżjed qawwija. Insaħħ ftit iż-żejt u nitfa' il-basla għaw ġew. Jina s-sidat tantrit inqaxxarlek qed nara. Iva, ħan nużaw patata waħda, ħan nużaw ukoll di li hija tsunarija bajda. Tsunarija bajda. Kulma hemm differenza l-kulur u għad naħsibtu hemmhekk għala li ma nużawhomx. Nesperimentaw ftit anke d-dera le. Ekku, żewġ bsaten tal-kannella. Biex nibdew naqlu l-spices, il-ħwawar li ħan nużaw. Importanti ħafna li l-ħwawar insajruhom ftit jew biex noħorġu dak it-tomiet, iż-żjut tagħhom. Hawnhekk għandi ftit żrieraħ tal-buzbis li ħansit ukoll. Għandi daqs noqs marfa. U żrieraħ hawnhekk tal-kardamon. Kardamon u sħaħ mhux niftuhom. Le, ħanagħmel ħala iva, ħan niftaħhom ftit. Okej. Okej. Mhux iż-żrieraħ. Jew daqta sikira jew kien eżatti. Okej. Yes. Illum qed iġġib li ħafna memorji ta' tnejn mill-ptali favoriti tiegħi għax bit-tamal fl-ewwel riċetta tal-Marok u fit-sentejn ilu mort l-Indja irid iġġib li riċetti ovvjament bil-curry. Ċina partikolari ħafna. Ħafna ħafna però. U anke il-pajjiż ċina tinbidel minn tant nord ta' south għandhom. Mhux hekk m'hemmx paragonu. Mela, ndaw inħallu jinqlew ftit. Sa hawnhekk għandi ftit weraq tal-rant. Il-rand frisk, nistgħu nitfa' tnej biżejjed. Naqluhom ukoll. U ħan nżid ukoll issa ftit ovvjament żgħar aħmar. Ma tsax il-curry. Għal volja mhux il-curries kollha jkunu jaħarqu. Le, le, le. Għax il-kelma curry tfisser salsa dik il-kelma. U fil-fatt li kont se ngħid
aħna Malta nejdu curry u naħsbu. Eżatt, fil-ħwawar il-curry li nafu bih. Ekku, però fil-verità mhuwiex curry dak, huwa ġest taħlita. Tikkeja taħlita ta' spices, eżatt, il-curry hija pjuttost il-platt id-dix kollu li qed tagħmel. U anke biex tagħmel il-curry kif nafu aħna dak it-trap. Tantu sempliċi li baqa' sema għal fejn għodu nixtru. Tista' tagħmel taħlita. X'inha qed tagħmel hawnhekk tista' tgħid il-bażi tas-sos li qed nagħmel. Hemm il-paste ukoll li nistgħu nagħmlu. Fil-fatt qed tfakkarni meta kont l-India kont mort lezzjoni kulinarja fl-India għandt waħda mara d-dar tagħha u kienet turietna spice boxes li kellha hi, pereżempju din hija ta' dik garam masala li flok tixtrih le si kollha il-ħwawar differenti u tħallathom dak il-ħin. Tħallathom dak il-ħin stess. U kienet interessanti ħafna li tara kollox kif tħallat. Mhux hekk sabiħu. Issa il-brunġila maħsula u kemm naqtawha dadi. Hekk. U mbagħad ħanżidu il-kumplament. Dija il-platt huwa vegetarjan, mhux se ndaħlu l-ebda forma tal-aħab. M'hemmx għalfejn, għax għandna tomit biżejjed. Alla volja min ikun irid jista' jżid forsi ftit dġiġ. Jew xi chicken jew inkella xi tip ta' ħut ukoll, xi ħut abjad li nżidu fl-aħħar. Iva, fil-fatt karriż bil-ħut. Iva, da' popolari ħafna wkoll. Nitfgħu il-brunġiel hemmhekk, issa rrid inħawwar bil-bżar u bil-melħ. Issa, ħanżidu wkoll, hemmhekk għandi dak il-weraq. Dak joġba kien nixfin. Nsadaw kuma weraq tal-lime, il-lime leaf. Nixfin. Tal-frotta ġifiri. Tal-siġra tal-frotta. Ma dawk naturalment mhux imkabrina u Malta, dawk tixtrihom lest minn mill-ħwienet fis-section tal-Ċina Orientali, imma għandhom toma rieħa proprju. Fragranti ħafna, nasmina inti mdorija bil-riħa, vera jagħmlu ħafna differenza. U għad itfaħħom sħaħ hekk? Itfaħħom hekk, huma nixfin u ħad itfaħ erba'. Għandhom it-toma tal-għaġeb da' skemmi tajba. Tajb, qatt ma sajjart bihom. Il-kafir lime leaves, it-tsunnarija, naturalment minn jekk ma nsibux di nużaw it-tsunnarija normali. Normali. L-aħħar tad-dinja. U nibdew sa naturalment irridu nsajru għal ftit ħin il-patata wkoll. Sa l-patata ma naqtawiex biċċiet kbar minħabba il-ħin tas-sajran. Biex issir aktar malajr. Eżatti. Għax ma rridux ħin elevat ħafna ta' sajran. Nridu kollox isir kemm jista' jkun f'temp minimu. Għax inkella anke it-texxer tal-ħaxix. It-texxer tal-ħaxix titlef kollox. Tajjeb. Issa. X'ħan għaddilek, Mike? Issa ħadet ftit. Kosbor frisk. Ukoll toma partikolari ħafna dejjem ngħidu l-istess ħaġa meta nsajru. U jiena ħadd il-weraq u tkub kollox ġifier iva. U anke l-eruq tal-kosbor jintuża ħafna fiċ-Ċina, iva. Ma jaħlu assolutament xejn mill-eruq sa żeġrija. Ġiħa tfuħ li qed toħroġ tajtu. Again, ingredient li ħafna nies vera ma jħobbuhx iddejjaqhom ħafna. Il-kosbor, you love it or you hate it. Ekku, għax hija vera qawwija u m'għandix taqsam xejn ma' t-tursin. Ma nistax ngħid tu tax il-kosbor uża t-tursin għax m'hemmx. Le, toma differenti. M'hemmx paragu, assolutament. Però huwa vera versatili għax intuża f'ħafna kċejjen mad-dinja. Jekk tista' ftit ilma ġo, għax ħansib tista' naqra ilma hawnhekk. Sa dar naturalment ħaj jisserva fuq ir-ross. Żejjed? Iva, kemm inxarrab ftit. Biex ngħinlu. Kif kont qed tgħid ħanservuh mar-ross? Iva, ħan użaw ir-ross jew basmati jew il-jasmine rice. Ma nużawx ir-ross komuni. Komuni. Le. Il-basmati vera meta jsir jisu jaqgħad ftit ma jimpurtax hekk suppost. Fek suppost. Tajjeb hekk. Issa hemmhekk hemm skutella bil-ħalib tal-kokonat li ħanżidu wkoll kemm inħawdu. Eżatt, għax fiċ-Ċina Indjana ma jużawx kremi, iżda jużaw ħafna drabi ħalib tal-kokonat. Tajjeb hekk. Sa dak, kull ma rridu nagħmlu.
intek tħu bil-mod u jittek nħallu jittek tek għal-madwar dak il-10 minuti. Sakemm inkun forsi jaqgħad ftit? Jaqgħad ftit u naturalment il-ħaxix il-patata u l-brinġil irid isir. U ovvjament il-patata ħatejn biex jaqgħad xi ftit ukoll. Patata ħajjin biex jaqgħad ftit. Sada inħallu ħitek tek ftit dak il-5 minuti. Issa wara dak il-5 10 minuti motti jitektek suppost ikun lest. Infatti jidher li huwa lest. Sa kull l-aħħar ingredjent li ħanżit hawnhekk jew żewġ ingredjenti ħanżit. Ftit lumi. Meraq tal-lumi, l-lumi kulħadd jaf joħroġ tomit, mhux nitfgħu ftit meraq tal-lumi. Nofs tummija biżejjed. U nistgħu nservu. Issa jkollna bżonn platt arroz u platt biex inservu it-salsa tagħna. F'idejja. Mbagħad ukoll forsi fil-wiċċ inżidu ftit it-weraq tal-kosbor ukoll. Dawn it-tnejn tajbin? Tajjeb ħafna. Mela ir-ross, is-soltu nservu waħdu. U mbagħad kulħadd innaf. Kulħadd jieħu kemm jrid eżatti. Mela nħallu r-ross hemmhekk dak huwa r-ross bażmati kull ma sajartu nneddu ta' normali ma' kull kikra ross żewġ kikri ilma. Min irid jista' forsi jħawwar l-ilma tal-naf xi bsatin tal-kannella jew xi ħaġa ma' m'hemmx għalfejn għax għandek. Eżatt, ma għandna il-salza tantu profumat li m'għandek xalfejn. Għatti riħa vera. U kemm jidher sabiħ. Għażilt platt sabiħ għalhekk. Le, li kell. Issa, forsi ftit weraq tal-kosbor. Biex għallajnu. Nagħmlu werqa jew tnej. U għandna hawnhekk il-karri tal-brunġil lest. U forsi insalata żgħira bit-tadam bħala sambal, is-sambal żgħu għadha fil-platt iż-żgħar li forsi jservu xi insalata żgħira tat-tadam bil-nagħnieħu ftit basal imqatta u għandek ikla kompluta. Għandek eżatt ikla kompluta. Proset ħafna Mike, nixtieq infakkar lil min qed jarana li jista' jsib dawn ir-riċetti fuq gourmettoday.recipes jew inkella fuq il-Facebook page tagħna Gourmet Today. Jiena nistidinkom biex taraw Lili u l-Michael ġimgħa d-dieħla u narawkom bħallum ġimgħa. Ciao ciao! Thank you.